Inqas minn 24 siegħa wara li l-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel ħarġet stqarrija fejn esprimiet tħassib serju għal dak li qed jiġri f'Mater Dei, il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn donnu mhux jirrealizza s-serjetà tas-sitwazzjoni fil-Libja u qed jibqa' jiġħad dak li qal il-President tal-MUMN Paul Patch. Però il-beraħ Paul Patch tal-MUMN qal li dak li qed tajt intu dak li qed jiġri fil-verità on the ground fl-isptar huma żewġ affarijiet kompletament differenti. Ma naqbilx miegħu. Paul Patch sqar li minkejja tentattivi ta' ċaħdiet min-naħa tal-Ministru dak li qed jiġri fl-isptar Mater Dei igiddeb lill-istess Ministru. U indika li l-movimenti li qed isiru fil-isptar kif ukoll informazzjoni li rċevew l-infermiera juru biċ-ċar li l-Ministru qed jipprova jaħbi l-verità. Ma mebda pjanijiet biex ikun hemm pazjenti Libjani ġewwa pajjiżna. Patch wera tħassib serju għas-sitwazzjoni preżenti għal fatt li l-isptar diġà jinsab mimli 100% u m'hemmx lok għal aktar pazjenti. Aktar u aktar pazjenti li ġejjin minn ambjent ta' gwerra u li hemm probabilità kbira li jkunu qed iġorru infezzjonijiet reżistenti li jistgħu ipoġġu lill-infermiera u dawk kollha preżenti f'riskju. Net News kien żvera li l-isptar beda jħejja l-eventwalità li jibdew jaslu Malta l-feruti mill-Libja fejn is-sitwazzjoni qiegħda kull ma tmur teskala, tant li jekk kif l-offensivi mmexxija mill-Ġeneral Haftar issa ħallew aktar minn 60 ruħ mejta mhux magħruf kemm huwa n-numru ta' midruba. Madankollu għal xi raġuni l-Ministru donnu jrid jibqa' jgħix f'realtà differenti u jibqa' jinsisti li l-isptar mhux se jkun qed jilqa' l-feruti mill-Libja. Net News tkellem ma' Paul Patch fid-dawl tal-pożizzjoni li baqa' jżomm il-Ministru Fearn. Paul Patch reġa' stqar li kollox qed jindika li l-Gvern qed iħejji biex jilqa' lil dawn il-feruti l-isptar. Saqsejnieh x'inhu li qed jindika dan. Sistana jiena dejjem ngħidha la huma omja u laqas huma giddibin. Kien hemm ċertu ċaqli ta' apparat u ta' ċertu sodof, ċertu kuruturi li għalunna b'ruqhom u barra minn hekk kellna wkoll ċertu telefonati bdew jisaqsu n-niesis jekk mhux lesti jaħdmu l-overtime ma' l-pazjenti li jistgħu jiġu minn barra. Il-President tal-MUMN qalilna li l-infermiera u t-tobba diġà huma eżawriti bix-xogħol li għandhom hekk kif qed ikollhom ilaħqu ma' sptar li qiegħed kontinwament b'okkupazzjoni ta' 100% f'kull ħin u żgur li mhux fi stat li jlaħqu ma' pazjenti tal-gwerra li fil-maġġor parti tagħhom ikunu f'qagħda kritika.